Dak li qal il-Partit Nazzjonalista u Bernard Grech il-ġimgħa l-oħra dwar l-ambjent tfassal minn nies li lanqas għandhom idea l-kelma ambjent xi tfisser. Hekk kiteb l-artikolista rett u li ħsibijietu jesprimihom sew Rejfil Vassallo fil-ħarġa tal-ħadd tal-Malta Today. B'ritratt tal-konferenza tal-aħbarijiet li għamel il-kap Bernard Grech dwar l-ambjent li fiha ddefenda l-pjanijiet lokali tal-2006 li bihom Gvern Nazzjonalista qabad art verġini daqs is-siġġiewi u ta' għall-iżvilupp, Vassallo kiteb li l-Partit Nazzjonalista lanqas ikkonsulta mal-ambjentalisti vera. Vassallo kiteb ukoll li tnaqqis fit-tniġġis tal-arja u l-bżonn ta' iktar tħawwil ta' siġar f'żoni rurali huma punti li ma taru imkien f'dak li semma l-Partit Nazzjonalista. Għalhekk Vassallo jgħid li aktarx il-Partit ta' Bernard Grech ma tkellem mal-ebda ambjentalist rasu fuq onqu. Fl-artiklu jissemma wkoll li l-Partit Nazzjonalista lanqas semma strateġija nazzjonali għall-ilma. Minflok, fil-konferenza tal-aħbarijiet li jagħmel il-kap Bernard Grech qatt jiddefendi dak ta' żmien Lawrence Gonzi. Ma naqbilx miegħek meta inti semmi illi l-eżerċizzju tar-razzjonalizzazzjoni tal-2006 kien xi eżerċizzju li jagħmel il-ħsara. Bernard Grech baqa' jiddefendi l-pjanijiet lokali tal-2006 għaliex huwa mdawwar b'żewġ galoppini ta' żmien l-eks Ministru George Policino li kienu responsabbli mill-isfreġju ambjentali li sar fl-2006. Ray Bezzina, l-ex Chief of Staff ta' Policino, issa huwa lit il-leminija ta' Grech u l-messaġġi tal-establishment, fil-waqt li Chris Chantar, ex segretarju permanenti ta' Policino, illum huwa rappreżentant tal-oppożizzjoni fuq il-Bord tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. Quddiem dan kollu l-artiklu ta' Rejfil Vassallo jalaq battuta għal Partit Nazzjonalista li fl-aħħar skopra il-kelma ambjent. Vassallo issa jistieden lil Bernard Grech jaqbad dizzjonarju u jfittex it-tifsira tal-kelma ambjent.